Natukom il-lejla tajba. Kif il-ħin jimmarka s-7 ta' filgħaxija, mis-santwarju parrokjali tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex, nilqgħukom għal xandira diretta tal-Lezzjo Divina għas-sitt ħadd fi żmien qaddiż tal-Għid. Din il-lezzjo sejra titmexxa minn Dun Charles Buttigieg u fija sejrin nisimgħu tixxandar il-kelma ta' Alla għall-liturġija ta' dan il-ħadd mill-Vanġelu skont San Ġwan, kapitlu 15, versi 9 sa 17. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Illum 9 ta' Mejju huwa jum għażiż ħafna għal Maltin u l-Għawċin għall-Knisja lokali għaliex huwa l-jum ta' tifkira il-festa ta' San George Preka. Saċerdot, fundatur tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija, il-Mużew, katekista, huwa wkoll kien dak li tħabbeb mal-kelma. Nitolbu lilu iħares il-Knisja tagħna u jagħmilna ħbieb tal-Vanġelu. Nirsaq lejk mulej, biddel din il-qalb mill-ġdid, il-grazzja qiegħda tfur minn ġo fik Ġesu. Jien intbaħt mulej, innuqqas l-insib jitħassar minnu fih bil-qata mħabbtek. Somni qrib għannaqnin bimħabbtek, ressaqni lejk ħankun dejjem ħdejk. Bittama fik jinnola l-fuq bħal-lajkla, nolew it-tnejn flimkien fl-ispirtu intu jien bil-qata mħabbtek. Nolew it-tnejn flimkien fl-ispirtu intu jien bil-qata mħabbtek. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Mulej Ġesu, inġbarna madwar il-kelma tiegħek, kelma ta' mħabba, sabiex nitħeġġu fuq kollox u nistennew l-Ispiritu tiegħek. Arafna mulej l-imħabba tiegħek li tinsab verament fil-qalb tagħna. Għamel mulej li din l-imħabba aħna nżommuha mhux għalina, imma pjuttost naqsmuha mal-oħrajn. Iva mulej li nitolbuk ukoll sabiex nitħeġġu għall-Ispiritu tiegħek issa li dawaqt nibdew ukoll in-novena tal-Ispiritu Santu bitħejja għall-festa tal-Pentekoste fejn inti nżilt fuq l-Apostli u fuq il-Knisja u tajthom il-qawwa, il-ħeġġa biex jixandru l-kelma tiegħek mad-dinja kollha.
Nitolbuk mulej il-lejla wkoll għall-ommijiet ħajjin kif ukoll niftakru fl-eżiż ommijiet mejtin. Għamlu wkoll l-ommijiet tagħna ikomplu jisibu din l-imħabba tiegħek fil-familji tagħhom. Fuq kollox il-lejla nitolbuk mulej ukoll biex l-imħabba tiegħek tinżel fuq il-batut, fuq il-marit, fuq dawk l-iktar li għandhom bżonn it-talb tagħna. Dan nitolbuk mulej bi Kristu Sidna. Amen. Evangelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom. Ma nsejħilkomx aktar għaddejja għax il-qaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lill-missieri f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għal darbohra ħuti għandna kelma qawwija
kelma ta' kuraġġ, kelma li fija narfu tassew l-imħabba ta' Alla għalina. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum, il-kapitlu 15 ta' San Ġwan, versi 9 sa 17, ikomplu eżattament ma dak li smajna il-ħadd li għadda, l-allegorija tad-dilja. Fejn hemmhekk, interessanti, il-verb tibqa' kien jidwi għal 12 darba. Il-fera tibqa' maquda mat-zokk. Jiġifieri aħna maqudin ma' Ġesu. Illum, forsi ndunajtu, il-kelma imħabba għal darb'oħra dwiet għal 12 darba. X'irrid ngħid? Illi t-tema tal-lum iddur dwar l-imħabba. L-imħabba ta' Alla. Insibuha 12 darba, il-numru 12 fil-Bibja huwa numru globali, universali, magħmul minn numru 3, numru marbut ma' Alla, għal 4 darbiet. Il-numru 4 huwa marbut mal-bnedmin, mad-dinja. Eżattament bħal l-imħabba ta' Alla. L-imħabba ta' Alla fostna il-bnedmin. U għalhekk bil-mod, vers wara l-ieħor, se naqsmu flimkien din il-kelma ta' Alla li hija fuq kollox kelma ta' mħabba. Ħanibdew mill-vers 9. Kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Fil-musical ta' Charles Dickens, mir-romanz tiegħu miktub madwar kważi 200 sena ilu, it-tfajjel imsejken Oliver Twist, abbandonat minn kulħadd, ikanti Where is love? Does it fall from the skies? Iva ħuti, l-imħabba vera tiġi minn Alla. U dik il-kelma li jibda bija llum Ġesu kif bil-Grek katos mhijiex sempliċi kelma ma xi ħaġa kbira. Turi ir-relazzjoni tal-iben ta' Ġesu mal-missier. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. U l-imħabba tal-missier qiegħda fl-iben. Għaliex ħuti jekk aħna rridu nagħtu definizzjoni ta' Alla, nistgħu ngħidu ħafna affarijiet. Alla huwa etern. Alla jaf kollox. Imma bħalma qal ukoll San Ġwan illum fit-tieni qari fl-ewwel ittra tiegħu. Alla hu imħabba. Iva ħuti, għaliex Alla huwa mħabba huwa ħalaq. Għaliex Alla huwa mħabba huwa ħalaq il-bniedem skont il-ġbija tiegħu. Għaliex Alla huwa mħabba wara l-waqa tal-bniedem huwa bagħat l-ibnu biex jifdina u jisalvana. U għalhekk ħuti din silta ta' Ġesu fakkarkom il-kuntest tagħha
Ġesu qiegħed waqt l-aħħar ċena għadu kif għamlu din l-ikla tal-għid mhijiex sempliċement diskursata ta' Ġesu ta' wara l-ikel bħalma jgħidu l-Ingliżi after dinner talk fejn wieħed joqgħod jitkellem jistrieħ. Imma huwa d-diskors tal-aħħar ta' Ġesu. Ftit sigħat oħra Ġesu se jkun ikkundannat, se jimxi u jkun mobbi is-salib u jiġi msallab għalija u għalik. U għalhekk Ġesu f'dan il-mument l-apostli tiegħu dawk l-iktar qrib tiegħu jrid jiġbor bħal donnu dak li huwa għallimhom anke permezz tal-mirakli f'dan il-mument importanti ta' dan id-diskors li insibuh fil-fatt fil-kapitli 13, 14, 15 u 16 tal-Evanġelju ta' San Ġwan. Ġesu hawnhekk ħuti qiegħed jagħti it-testament tiegħu. It-testament lil min? Lid-dixxipli u lilna. U x'huma l-beni ta' dan il-wirt ta' Ġesu? L-imħabba ta' Alla. L-imħabba li wieħed jagħti ħajtu għall-oħrajn. Fid-dinja Griega, fil-lingwa Griega, u anke ndaħlu l-Grieg klassiku, kien hemm diversi kelmiet għall-imħabba. Kien hemm il-kelma Griega eros, l-imħabba tal-bniedem leħen nifsu lejn il-ġisem tiegħu. Kien hemm ukoll il-kelma Griega filija, l-imħabba ta' bejn l-aħwa u l-ħbieb. Kelma oħra għall-imħabba hija prautes, imħabba mimlija ġentilezza. Kelma oħra Griega hija storge, l-imħabba tal-ġenituri għal-ulied. Imma kien hemm ukoll kelma oħra għall-imħabba, agape, li tfisser imħabba agape mingħajr favuri. Ma tistennix favur lura. Tagħti għax verament ħobb. Tagħti ħajtek għall-oħrajn. Jekk inti tmut għal xi ħadd, m'inti se tistenna xejn lura. Din hija l-kelma li San Ġwan għal 12 darba f'din is-silta tal-lum jitkellem dwarha. L-imħabba awtentika, l-imħabba agape. L-imħabba li San Pawl isemmija bħala l-ewwel frott tal-Ispiritu Santu. Aħna qegħdin nistennew issa il-miġġi tal-Ispiritu Santu. Fil-fatt hekk jikteb San Pawl il-Galatin, kapitlu 5. Il-frott tal-Ispiritu huma l-ewwel l-imħabba, il-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Kontra dawn m'hemmx liġi. Meta fl-1989 kien sar terremot kbir fl-Armenja, fejn kienu intradmu diversi villaġġi fil-muntanji, Madre Teresa kienet marret
bis-sorjiet tagħha f'ħidma biex tgħin li dan il-poplu kien ħakem minn dan id-diżastru naturali. U fost l-oħrajn kienet inteqet ma' dik l-om li hi u binta ta' xi 5 snin kienet instamet mirduma wara 18 il-ġurnata. U Madre Teresa li din l-om staqsita imma x'għamilt biex bqajtu u irnexxielek tgħix int u t-tifla tiegħek. U qaltilha tħares lejn il-kurċifiss li kellha Madre Teresa fil-kuruna tat-tonka tagħha, għal ftakar f'Ġesu msallab li ta' ħajtu għalina. U għalhekk x'imdew jgħaddu l-ġranet u l-għaċċ u l-ġuħ beda jafas fuq binti, jiena bdejt nikdem ftit subajja biex imqar nxarrab xuftejn it-tifla tiegħi bil-likwidu u bid-dem li kien joħroġ minn subajja. Din l-om litteralment bdiet qatta mill-ġilda żubajja biex tajjex lit-tifla tagħha. Hawnhekk ħuti għandna l-eżempju ta' din l-imħabba agape. U għalhekk Ġesu qiegħed jgħidilna mela sabiex aħna nibqgħu f'din l-imħabba tiegħu. Il-vers 10. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Dan il-vers joħodna ftit qabel fil-kapitlu 14, il-vers 15, fejn Ġesu jgħidilhom jekk tħobbuni tħarsu il-kmandamenti tiegħi. X'inhu l-kmandament? Kmandament ifisser ordni, ubidjenza. Interessanti li l-kelma Griega għal kmandament entole hija pjuttost tfisser proposta. Proposta li għandha tintlaqa biex inti tilqaha u twettaq dak li tgħidlek dik il-proposta. U l-kmandament ħuti jfisser li għandna nilqgħu id-don tal-imħabba, nożżuh u ngħixuh. Dan kien forsi l-iżbal li jagħmlu l-Fariżej u forsi qegħdin nagħmluh aħna llum. Illi nintilfu f'ħafna irqaqat tal-liġi biex il-ħajja tagħna tkun irregolata sewwa. Illum għandna ħafna liġijiet li huma tajbin anke dwar l-ambjent, dwar il-ħajja ta' madwarna. Eżattament bħalma kellhom il-Fariżej. Il-Fariżej kellhom 613 il-preċett miżvot. 365 minnhom qisu wieħed għal kull ġurnata ta' matul is-sena kienu projbizzjonijiet, m'għandekx tagħmel hekk. Mbagħad kellhom 248 preċett ieħor għan-numru li kienu jaħsbu li hemm partijiet fil-ġisem tal-bniedem, impożizzjonijiet, għandek tagħmel hekk. Il-kmandamenti ħuti mhumiex impożizzjonijiet. Il-kmandamenti huma l-imħabba ta' Alla.
L-10 kmandamenti nistgħu niġbruhom f'dan il-kmandament il-ġdid. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Għal darba wkoll għandna jidwi il-verb tibqa'. U l-verb tibqa' fil-Bibja menin ifisser ukoll tibqa' biex tgħix. Niftakru x'qalulu d-dixxipli ta' Emmawx lil Ġesu. Ibqa' magħna. Ibqa' biex tgħix magħna. U għalhekk ħut importanti mela ma nagħmlux l-iżbal tal-Fariżej. Għaliex wis nibża li anke s-soċjetà tagħna tal-lum daħlet f'dawn il-fissazzjonijiet biex ngħid hekk. Li nieħdu ħsieb l-ambjent li huwa sewwa, nieħdu ħsieb l-annimali u nħarsu l-ġilda tagħhom li huwa sewwa, imma mbagħad nagħlqu għajnejna qtil tal-iktar persuna innoċenti fid-dinja, it-tarbija fil-ġuf tal-om. Inwarbu il-kmandamenti ta' Alla biex nagħmlu il-liġijiet tal-bnedmin. Dan huwa l-iżbal li forsi aħna nistgħu neqgħu wkoll fih bħal għamlu l-Fariżej. Għax dan il-Fariżej kienu gustusi ta' dawn kienu jpoġġu sebaħħom fuq Ġesu u kienu jweġġew. Kienu jgħidu Ġesu qed iweġġaħhom. Ma kienux jindunaw li l-uġieħ kien qiegħed f'subajhom. Il-problema kienet fihom infushom. U ħafna drabi aħna wkoll il-Ġesu nagħmlulu hekk. Il-problema nitfuha fuq Ġesu. U ma nindunawx li l-problema hija tagħna. U għalhekk ħuti importanti mela illi narfu din l-imħabba ta' Ġesu bħala il-qofol tal-liġi, imma mhux bħala impożizzjoni. Hekk jgħidilna San Pawl fl-Ittra tiegħu lir-Rumani. Tkunu obbligati lejn ħadd li tħobbu lil xulxin. Kull min jħobb iħares il-bqija tal-liġi. Sant Mistin jgħid ħobb u għamel li trid. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull preċett ieħor u li ma hu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx deni lil proxmu, ma l-imħabba hi l-milja tal-liġi. Il-vers 11. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. U dan Ġesu jerġa' jitennu ftit wara fit-talba tiegħu saċerdotali fil-kapitlu 17 ta' San Ġwan fejn jgħid lill-missier jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma ikollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Ara Ġesu kemm verament ħaseb għalina. Il-ferħ sħiħ. Il-Grik għandu kelma interessanti għal kelma sħiħ, pleres. Mhux sempliċement sħiħ u daqshekk, jiġifieri għandek tazza ilma mimlija sa fuq sħiħa. Overflowing, dejjem ġej l-ilma, dejjem ġej l-grazzja tal-Alla, u għalhekk it-tazza dejjem mimlija. Jisek għandek decline l-ilma jintuża biex jissaqqaq l-eliqi u l-ilma dejjem ġej fija. Iva ħuti,
Ek huwa il-ferħ li Ġesu qiegħed jagħtina f'dan it-testament tiegħu. Fakkarkom, Ġesu qiegħed hawnhekk fl-aħħar ċena qed jagħmel dan id-diskors tal-aħħar mela qisu t-testament tiegħu u aħna l-werrieta se nirtu l-imħabba ta' Alla, se nirtu il-ferħ u l-ferħ sħiħ dejjem ġej. Iva ħuti, importanti li bħala nsara narfu din l-ID kartana li aħna għandna din il-grazzja li nkunu fl-imħabba ta' Alla. U din l-imħabba ta' Alla naqsmuha ma' kulħadd. Anke minkejja l-problemi tagħna, minkejja d-batijiet tagħna, minkejja il-mar tagħna. Imma il-ferħ huwa garantit. Fil-fatt San Pawl fl-ittra tiegħu l-Filippin fl-ewwel kapitlu hekk jgħid: u jien dan nitlob li l-imħabba tagħkom tikber u toktor dejjem, iżjed bil-erf u b'kull den, biex tistgħu tarfu tażlu l-aħjar u mbagħad tkunu safja u bla ebda ħtija fil-jum ta' Kristu. Kieku hawn iktar imħabba fid-dinja ħuti, kieku għandna verament dinja aħjar, dinja fil-paċi. San Ilfons Marja del Liquori jgħid: min jobot lil proxmu tiegħu ikollu infern f'din id-dinja u ieħor fl-oħra. U għalhekk tajjeb ukoll illi f'din l-ardi kartana nisranija li għandna l-imħabba ta' Alla tajjeb ukoll illi ngħixu wkoll il-maħfra. Dan l-iskoll li bħala nsara insibuh diffiċli sabiex naqbżuh jew ngħaddu minnu. Ejjew nitolbu llum din il-grazzja tal-maħfra. Papa Franġisku fl-ewwel omilija tiegħu il-ħadd tal-Anġelus wara li kien laħaq Papa hekk qal li Alla qatt ma jgħejja jaħfer lill-bniedem huwa l-bniedem li jgħejja jaħfer lill-oħrajn. Il-vers 12: dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Il-kmandament ta' Ġesu huwa l-kmandament tal-missier. Il-missier liben il-ħajja tal-Ispiritu Santu fina u għalhekk għandna fuq kollox ngħixu din l-imħabba bħalma ħabbna Ġesu. Hekk jgħidilna ħuti San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Kolossin: u fuq kollox ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni. Qisu l-imħabba tagħkom ma tkunx ta' wieġib ieħor, jgħid San Pawl lir-Rumani. Tagħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb, ħobbu lil xulxin bħal aħwa, fitxu tistmaw lil xulxin. U din l-imħabba rajnija wkoll fit-tagħlim tal-papit reċenti. Papa Franġisku tambar ħafna fuqha fl-aħħar enċiklika Fratelli Tutti, il-kol aħwa, sabiex il-popli kollha, ir-reliġjonijiet kollha jgħixu l-imħabba. Fil-fatt fil-kapitlu fil-paragrafu 285 tal-Fratelli Tutti jgħidilna hekk: l-iskop ewlieni tar-reliġjon hi li xxerret fid-dinja il-valuri tat-tjubija, tal-karità u tal-paċi.
Anka l-Papa Benedittu ma ninsewx iż-żewġ enċikliċi tiegħu tal-bidu Deus es Caritas u Caritas in Veritate. Għal darbohra ħudi dan il-vers jħodna f'dak li qal Ġesu qabel fil-kapitlu 13. Nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Jien xi kultant nibqa' skantat, anzi nitgħallem kif għandi nħobb l-lum wa jum l-om. Naf dik il-persuna, dak il-missier li għandu l-lommu ġewwa home, bati bid-demenzja, ma tarfux, imma kuljum imur juhu l-breakfast ma' ommu. Issa dan mhux qed jistenna favur għaliex il-wird diġà tqassam, anzi kien hemm xi ħadd ippretenda iktar u bela kollox hu. U dan it-tifel kuljum jżur l-ommu bid-demenzja għax iħobba. Xi kultant forsi tgħidlu min int, xi kultant tkeċċih u tgħidlu Alla ħares ikun jaf żewġi li hawn raġel miegħi. Ma dan it-tifel għax iħobb lill-ommu agape imħabba li ma tistennix favuri lura, imħabba ta' Alla jibqa' jżur lill-ommu kuljum. U aħna għal din it-tip ta' mħabba aħna msejħin ħuti. Niġu issa għal vers 13. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Dan il-vers joħodna wkoll il-qudiem fil-kapitlu 10 ta' San Ġwan, ir-raj it-tajjeb, fejn Ġesu jgħid jiena r-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Jien nqis dan il-vers 13 bħala iċ-ċentru tas-silta tal-lum. Tgħidli ħataqgħod tidħol f'dan id-dettall. Is-silta tal-lum għandha 9 tivrus. U dak ċentrali huwa il-vers 13. Għandu 5 tivrus qablu, għandu 4 tivrus qablu u 4 tivrus warah. U qiegħed fin-nofs. Illud kellhom il-kandelabru tagħhom, kellhom 2 kandelabri, kellhom il-menorà b'7 ximat, dik li kienet tkun fis-sinagoga, dik li kienet iddawwalhom fit-talb tagħhom. U kellhom ukoll il-menorà tal-festi tal-Ħannukà li kienet iddum 8 ijiem. U dan il-kandelabru kellu 9 ximat. U dik tan-nofs kienet tintuża biex tixel xema kull jum minn dan il-kandelabru fil-festa tal-Ħannukà li kienet taħbat fi żmien il-miliet tagħna li tfakkar il-dedikazzjoni mill-ġdid tat-Tempju ta' Ġerusalemm wara li kien ipprofanat minn Antiochju Erba' Epifanju. U għalhekk dan il-vers ħuti irdu nifhmuh sewwa. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Dan il-vers jaqgħad dak kollu li għadna sissa u dak li se ngħidu wara. Qisu il-kejl ta' din l-imħabba ta' Alla. Il-kejl ta' din l-imħabba ta' Alla kif għandha tkun. Li wieħed jagħti ħajtu
għal ħbibu. Fakkarkom dik l-istorja ta' dik l-om fit-terremot tal-Armenja li tqatta minn ġisimha biex tajjex lit-tifla tagħha. Niftakru f'San Massimiliano Kolbe li ta' ħajtu biex jiġi salvat dak il-missier u tant xhieda ta' ħajja ta' nies qaddisa illi għarfu dan il-kmandament il-ġdid ta' mħabba ta' Alla. Il-kmandament tal-imħabba vera. U għalhekk ħuti importanti ħafna li bħala nsara li anka fid-batija tagħna ma jimpurtax aħna nissawru f'din l-imħabba. Interessanti l-oyster, il-goċla li knejdu bil-Malti, ikolla l-perla fija li tiswa ħafna flus. Dik il-perla hija magħmula ftit mid-batija tal-koċla li jkun daħal xi parassita, xi element barrani ġewwa fija u hija tibda tixħet il-likwidu tagħha ftit b'nuqqas ta' enerġija għalija, imma mbagħad fl-aħħar għandna dan il-prodott sabiħ tal-perla. U hekk ukoll ħuti tagħmel id-batija tagħna. Bħalma għamlet fuq kollox id-batija ta' Ġesu. Ngħaddu għal vers 14. Intom ħbibi, jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ġesu jsejħilna ħuti ħbieb. U fi ħbieb ta' vera m'hemm sigreti, hemm il-fiduċja. Fil-fatt il-ħbieb bħala kelma fl-Antik Testament insibuha ftit okkażjonijiet msemmija għal Abram, il-patriarka, bħala ħabib ta' Jahve u Mosè. Ara mela Ġesu lina fuq liema pedestal qed ipoġġina. Qed isejħilna ħuti ħbieb. Ara kemm Ġesu jismana. Ara kemm Ġesu ipoġġi l-fiduċja tiegħu fija u fik. San Pawl fil-fatt fl-ittra tiegħu l-Efessin hekk jgħid: bi skont il-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom il-permess tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-għeruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. B'hekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa, it-tul, il-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timlew bil-milja kollha ta' Alla. Il-vers 15: ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu, sejjaħtilkom ħbieb. Għaliex kull ma smajt minn għand missieri jiena għaraftulkom. Maħniex qaddejja, skjavi ta' Ġesu, doulos bil-Grek, imma filos, ħbieb. L-iskjaf huwa dejjem taħt is-sit tiegħu, dejjem irid jobdih. L-iskjaf dejjem huwa maħkum mill-element ta' biża'. Imma l-ħabib le. Il-ħabib għaliex tirrenja bejnu u bejn il-ħabib tiegħu il-fiduċja u l-imħabba jħossu fuq l-istess livell.
U għamlek tajjeb li nirflettu ftit. Jina xtib ta' mħabba jiet inxerret madwari. L-imħabba ta' Alla jew l-imħabba tal-bnedmin. L-imħabba umana ħafna drabi tfalli. Għax mhix kapaċi tinqata minna nfissa u tinfeta għal ħaddieħor. Il-vers 16. Mhux intom għażiltu lili, ma jien għażilt lilkom u ħtarkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu l-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Il-frott li smajna bih il-ħatlijada tad-dirja. U dan jagħmel sens ħuti għax aħna l-imħabba ta' Alla ma nistgħux nżommu għalina nfusna magħluqa ġewwa envelope. Rigal ma nistgħux nżommuh magħluq għalina nfusna, imma jridu ngħadduh lill-oħrajn. Hemm bżonn ta' xhieda. Hemm bżonn ta' djakonija. Tal-ħidma tagħna fil-komunità. Id-djakonija differenti minn li wieħed huwa skjav. Fakkarkom ħut li Ġesu qed jgħidilna aħna maħniex skjavi, maħniex dulos, imma aħna ħbieb. Ħbieb biex flimkien miegħu nagħmlu il-ġid. U nieħu punt ukoll mill-ewwel ittra ta' San Ġwan, kapitlu 4. U hawn qiegħda l-imħabba. Għax aħna ħabbejna lill-Alla, imma mhux għax aħna ħabbejna lill-Alla, imma għax ħabbna u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-filosofu Libaniż Khalil Gibran għandu frażi verament qawwija. Aħna ħafna drabi nippruvaw ngħidu li għandi lill-Alla fil-qalb tiegħi. U dan forsi huwa żball għaliex lill-Alla jridu nagħmluh jaqbel skont il-gosti tiegħi. Pjuttost jridu ngħidu jiena ninsab fil-imħabba ta' Alla. Jiena ninsab fil-qalb ta' Alla. U b'dan il-mod, dan is-sigriet tal-imħabba, aħna nistgħu nagħmlu l-ġid. Se nagħmlu l-ġid bħala saċerdoti, għax anke s-saċerdot għandu bżonn din l-imħabba, l-imħabba tal-Knisja li jimbagħad jaqsamu mal-oħrajn. Il-miżżewġin għandhom bżonn din l-imħabba ta' Alla, dan huwa s-sens tas-sagrament taż-żwieġ nisrani. Aħna l-imħabba tal-ħajja miż-żewġin irrendejnija eros, l-imħabba kif taqbel lili, mhux agape. Imħabba li jiena nagħti ħajti għall-oħrajn, għall-mara tiegħi, għall-żewġi, għall-uliedi. Tifel l-iskola kellu rasu tuġew u s-sur Mas ċempel lill-ommu biex tiġi tiġbru mill-iskola ħalli jkun jista' jistrieħ id-dar. U l-omm wiġbitu l-sur Mas għidlu t-tifel għidlu joqgħod l-iskola għax illum id-day off tiegħi. Illum jiena għandi ġurnata għalija biss. Povri tfal. Tfal li ma jsibux din l-imħabba vera, ibatu verament. Ibatu tassew. U għalhekk appell miż-żewġin, il-missirijiet u l-ommijiet għax illum jum l-om imma anke l-missirijiet ngħidulhom li l-imħabba tagħkom għall-familja tagħkom hija 24 siegħa kuljum. Hija mħabba li tagħti ħajtek għall-uliedek. Anke jekk din tgħaddik xi kultant minn wied mudlam. Imma minnkomx weħedkom,
hemm Alla magħkom, għaliex mhijiex l-imħabba tagħkom, imma hija l-imħabba ta' Alla. U s-silta tagħla dan il-kmand, dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Iva ħuti, hemm bżonn illi narfu il-kobor ta' din l-imħabba ta' Alla, għax Alla huwa mħabba. L-imħabba Alla ħalaq id-dinja, ħalaq lill-bniedem, bagħat il-libnu biex jisalvana. U b'din l-imħabba aħna wkoll jridu ngħixu flimkien. Kieku ħuti ngħixu din l-imħabba, żgur għandna dinja aħjar. L-Ingliż jgħid it is possible to live without loving, but it is impossible to love without giving. U s-sens ta' ħajjitna, sew jekk aħna saċerdoti, sew jekk aħna ġenituri, sew jekk aħna lajċi, is-sens ta' ħajjitna huwa meta aħna nagħtu din l-imħabba ta' Alla lill-oħrajn. Għaliex nindunaw li aħna maħbuba, din hija xi ħaġa importanti ħafna, maħniex ingannati, palma ħafna drabi hija l-imħabba tal-bnedmin, imma imħabba sinċira, awtentika, u għalhekk din l-imħabba aħna nagħtuha lill-oħrajn. U għalhekk nagħlaq din il-lezzjo divina b'awgurju biex ngħixuha matul din il-ġimgħa issa. Importanti ħuti li kelma Alla ma tibqax hawnhekk. Il-bniedem 50 sena ilu rnexxielu jagħmel l-itwal vjaġġ mid-dinja l-qamar. Imma għadu jsiba diffiċli biex jagħmel l-iqsar vjaġġ. Vjaġġ ta' ftit ċentimetri mill-moħħ għall-qalb. U hekk ħuti aħna wkoll nagħmlu minn din il-kelma Alla. Jiena flimkien magħkom. Mhux biss inżommuha fil-moħħ tagħna, fl-intelligenza tagħna, fil-erf tagħna, għax inkella tkun knowledge, biblical knowledge, imma rridu npoġġuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nagħlaq b'sentenza ta' San Charles de Foucault li sar qaddiż din il-ġimgħa fejn jgħidilna irridu niturnaw għall-Vanġelu jekk ma ngħixux il-Vanġelu ta' Ġesu, id-dinja aħna nitfarku. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Ejħu issa nqumu bil-wifqa u fil-waqt li narfu l-imħabba ta' Ġesu fil-qalb tagħna ejjew nisprimuha fil-kant issa tal-missierna.
Iva Mulej, fil-waqt li ningrazzjawk tal-li tajtna possibilità li naqsmu din il-kelma tiegħek fejn urejtna l-lejla it-testament tiegħek u l-wirt tagħna li hija l-imħabba. Għamel li aħna fil-ħajja tagħna kull wieħed fl-istat tiegħu jgħix din l-imħabba tiegħek. Ntolbuk Mulej Ġesu biex tixħed din l-imħabba tiegħek fuqna l-koll, fuq l-isfijiet, is-saċerdoti, fuq il-ġenituri, fuq il-familji, fuq il-komunitajiet kollha. Ixħed il-barka tiegħek fuq il-morda tagħna u dawk kollha li bħalissa għandhom bżonn tat-talb tagħna. U Alla ta' dejjem tista' kollox, għamel li aħna narfu din l-imħabba tiegħek li laħqet il-qofol tagħha fuq is-salib biex bħal Ġesu aħna narfu wkoll nagħtu mħabbitna għall-oħrajn. Dan nitolbuk bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu.
U b'dak l-innu sabiħ fġieħ il-ġmiel ta' Omna Marija li f'dan ix-xahar ta' Mejju b'mod speċjali niftakru fija u nqimuha bħala Om tagħna, naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta mis-Santwarju Parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex fejn wassalnilkom il-Lezzjo Divina għas-sitħat tal-għid immexxija minn Dun Charles Buttigieg. Issa l-lezzju li jmiss tkun bħallum ġimgħa dejjem fil-ħin tas-7 ta' filgħaxija. Is-16 ta' Mejju ikun il-ħadd tatluħ fis-sema tal-Mulej u titmexxa minn Monsinjur Daniel Xerri, Arċipriet tal-Parroċċa tax-Xewkija. Sadattant infakrukom ukoll li matul dawn il-ġimgħat qiegħda ssir id-devozzjoni tant sabiħa tal-Qalb ta' Ġesu illi l-qima leħ f'din il-parroċċa hija waħda għażiża ħafna, lekin ħeġġukom ukoll sabiex tiġu żżuru l-Qalb ta' Ġesu f'dan is-Santwarju Parrokjali tal-Fontana. Fl-aħħar nett, matul din il-ġimgħa kif fakkarna wkoll l-Isqof ta' Għawdex fittra illi bat lill-poplu ta' Alla u l-inqrat fil-knejjes tad-Djoċesi ta' Għawdex f'dan il-weekend tibda n-novena bitħejja għall-festa ta' Pentekoste. Min issa nagħmlu stedina sabiex nar lejlet Pentekoste l-velja li se tinżamm fuq it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu is-Sibt 22 ta' Mejju fit-8 ta' filgħaxija ikun mument tal-Knisja kollha flimkien u nħeġġukom sabiex nagħmlu ħilitna u nattendu għal dan il-mument ħalli nitolbu l-Ispirtu Santu idawwal lill-Knisja fil-mixja tagħha. Għalhekk naslu fit-tmiem din ix-xandira nirringrazzjawkom mill-ġdied illi kontu magħna u natukom il-lejl it-tajjeb.